Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Gloria lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesù beda jitkellem u jgħid, ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-saltna ta' smewwi tal-bnedmin u la intom ma titlu fiha u lanqas tħallu l-ħadd ieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem ma' reliġjon tagħkom. U meta tiġbduha l-makom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darb tiegħek aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxi jomja. Intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju l-ħalfa ma toġġ. Imma jekk jaħlef bid-deb tas-santwarju ikollu jrott. Bolloh hu omja, x'inhu l-aqwa? Id-deb jew is-santwarju li qaddes id-deb. Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artali l-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artali ikollu jrott. Jew omja x'inhu l-aqwa? L-offerta jew l-artali qaddes l-offerta. Mela min jaħlef bl-artali jkun jaħlef kemm bl-artal u kemm li jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju jkun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema jkun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma ipokresija ġejja minn kelma Griga li tfisser tagħmel xena, tirreċta, tusem fit-teatrin. U għalhekk li maż-żmien fit-teatrin kienu fil-fatt jagħmlu maskra mhux bħal dik li qed nużaw bħalissa minħabba l-pandemija, ma' maskra li tagħti l-wiċċ u turi wiċċ ieħor, wiċċ differenti minn dak li jkollok. U Ġesù lill-Fariżej u l-kittieba l-menu l-ħafna minnhom jgħidilhom u ċuħ boħra. U jgħidilhom illi huma dak li jagħmlu minn barra huwa mod. Imma l-qalb tagħhom xemm fil-qalb tagħhom huwa differenti. U għalhekk għandu klimibes, fost l-iktar klimibes li nsibu fl-Evanġelju, u hawnhekk għandna sensiela issa li tibda llum fl-Evanġelju skont San Matteo, klimibes kontra dawn il-Fariżej u l-Kittieba li huma u ċuħ boħra. F'liema sens kienu ċuħ boħra? Għax dawn ħafna minnhom kienu nies li għalihom ir-reliġjon kienet il-faċċata. Dak li tara minn barra, prattiċi reliġjużi u devozzjonali, sbieħ, kienu jmorru wkoll it-tempju kultant b'ħafna anki fanfaronati wkoll it-tempju. Minn barra kont tgħid dawna jridu josservaw il-liġi, anzi il-liġi fid-dettalji kollha, imma l-qalb kienet il-bogħod minn Alla. Dak li kienu juru minn barra ma kienx dak li hemm ġewwa. U Ġesù li kien Alla kien jaraf x'hemm fil-qalb. U għalhekk jitkellem ibes kontra dan għaliex dawn kienu nies li flok jipprattikaw ir-reliġjon, jużaw ir-reliġjon għall-iskopijiet tagħhom. X'inhu l-messaġġ li qed jgħidlilna llum Ġesù? L-ewwel nett ifakkarna f'xi ħaġa tant importanti għall-ħajja tagħna li Alla ma jimpressjonax ruħu bil-faċċata dak li jidher minn barra. Lill-Alla ma nimpressjonawx dak li nagħmlu biex nidru. U nagħmlu x'nagħmlu jekk qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa propju biex jarawna, Alla jara l-qalb imur lin minn dak li jidher mill-faċċata.
U għalhekk irid għandna s-sinċerità tal-qalb tagħna. Għax ikun inutli li nippruvaw nagħmlu quddiem alla faċċata u jara l-qalb u jrid li aħna inħobbuh tassew bis-sinċerità tal-qalb. Ma jfissirx li aħna ma narfux li aħna mitinbin anzi. Nafu li aħna mitinbin nesqu leh biex jaħfrinna ħtijietna biex jagħtina l-grazzja nagħżlu t-tajjeb imma nagħmlu dak li nagħmlu bis-sinċerità tal-qalb. Alla dan jixtieq minna u dejjem iħares lejn il-qalb tagħna. U kif għandna nħassu lejn l-oħrajn? Meta nħassu lejn l-oħrajn m'għandniex aħna nħassu lejhom b'ġudizzju tal-qalb tagħhom. Bħalma fil-fatt jagħmlu l-Fariżej u Ġesù jikkritikhom mument ieħor proprju għal dan li huma ishom qaddisin u jħassu lejn l-oħrajn u jikkundannawhom. Aħna m'għandniex inħassu lejn l-oħrajn ġudizzju tal-qalb tagħhom. Dak inħalluh f'idejn Alla. Ma jfissirx li il-ħażin ma ngħidulux ħażin, anzi, importanti l-ħażin ngħidulu ħażin u t-tajjeb ngħidulu tajjeb, u importanti wkoll li ma nħallux min jinqeda bir-reliġjon jew b'affarijiet reliġjużi għal gwadan tiegħu. Dik hija importanti. Ma il-ġudizzju tal-qalb dak inħalluh f'idejn Alla. Jew nitolbu il-mulej illum, nitolbu biex aħna ma nużawx ir-reliġjon para paraventu, ma nkunux uġuh boħra, ma namlux it-tajjeb biex nidru quddiem l-oħrajn, imma namluh bis-sinċerità tal-qalb, konvinti li huwa Alla illi jagħti tassew lilna wkoll il-paċi fil-qalb tagħna.